Il-Prim Ministru Robert Abela żvela li bħalissa dej proċess mill-Awtorità tal-Artijiet biex il-konċessjoni li ingħata l-Konsorzju Midi fis-sena 2000 ma tibqax għand l-iżviluppaturi u l-art tintrat lin-nies. Intervistat minn Lovin Malta, Dr. Abela spjega li kieku l-Gvern sema mill-Partit Nazzjonalista u firma l-pakkett offrut mill-Midi ma kienx ikun fl-interess tal-poplu għax qal li għalkemm il-Konsorzju qed jikkopera kien hemm aspetti li ma kinux fl-interess tan-nies. Sostna li l-ponta ta' Tinje hija żviluppata biżżejjed u mhux meħtieġ iktar żvilupp f'dawk l-inħawi, tant li stqar il-Gvern huwa miftuħa l-idejat dwar l-użu tal-Forti Tinje wara li jiġi restawrat biex jitgawda min-nies. Dwar il-White Rocks fakkar li l-konsultazzjoni bdiet u l-Gvern qed javalwa l-użu tal-binjiet eżistenti. Dr. Abela qal li partijiet mill-White Rocks u Manuel Island jeħtieġu biss tindif qabel jinfetħu għall-pubbliku. Qal li d-ditta Chapman Taylor tqabdet biex tiddisinja l-idejat li qed joħorġu mill-konsultazzjoni li qed issir fosthom mat-tfal. Qal li b'kuntraст ma' dak li kien għamel Gvern Nazzjonalista meta qal daqs is-siġġiewi ddaħħalha fiż-żona tal-iżvilupp bejn Manuel Island, il-White Rocks u Fort Campbell se tkun qed tingħata art pubblika lin-nies ikbar mid-daqs tal-Belt Valletta. Dwar ir-riforma fil-pjanar qal li l-konsultazzjoni fejn jidħlu appelli għadha għaddejja u qatt ma hemmx konverġenza. Fl-istess waqt wera ruħu ottimist li jintlaħaq bil u wieħed li l-Gvern mhux se jgħaddi romblu. Mistoqsi dwar l-ekonomija l-Prim Ministru qal li din qed tkompli tikber kuntrarju għall-ekonomija Ewropea. Spjega li fil-pandemija Malta marret kontra l-kurrent għax il-Gvern investa fin-nies fosthom bis-sussidji tal-enerġija u fl-impjiegi. Spjega li minkejja l-inkwiet ġeopolitiku l-Gvern naqqas l-income tax u din is-sena b'dan it-tnaqqis se jħalli terz ta' biljun euro fil-bwiet tal-familji. Għalli koppji bit-tfal mhux se jħallsu income tax għal 25 sena, miżura li qal li l-Gvern se jżomma u jkompli jibni fuqha b'ekonomija tajba fis-snin li ġejjin. Elenka miżuri li ħal l-Gvern fosthom sussidja għal min jikri, idħul tal-iskema tal-equity sharing u l-iskema tal-first time buyers. Ħabbar li minxtara garaxx jew għalqa mhux se jibqa' jitqies bħala first time buyer u bekk se jkun jista' jikkwalifika. Dwar il-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista Dr. Abela se jaħlu bħala eżerċizzju ta' illużjoni biex jaħbi d-dejn. Dwar id-dikjarazzjoni tal-assi qal li riforma qed tiġi finalizzata u se telimina il-konflitti ta' interessi mhux biss għall-Kabinett u d-deputati tal-Gvern iżda wkoll għad-deputati tal-Oppożizzjoni. Mistoqsi dwar l-elezzjoni ġenerali, Dr. Abela qal li l-Gvern fadallu ħafna xi wettaq fosthom it-tnedija tar-riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir u tal-Viżjoni 2050. Dan fl-isfond ta' sitwazzjoni ġeopolitika li qal li tista' tagħmel id-differenza. U qal jinsab imħasseb bis-sitwazzjoni ġeopolitika l-aktar dwar Greenland u saħaq favur id-diplomazija bħala l-aktar għodda kruċjali biex tinstab soluzzjoni.